Is-Sibt li ġej ingħaqdu magħna għall-quddiesa li tfakkar lil San Pawl Nawfragu mill-Kappella ta' San Pawl tal-Ħġejjeġ f'San Pawl il-Baħar. Il-quddiesa tibda fid-9:15. Kulħadd mistieden jattendi. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddiesa tal-lum immexxija minn Patri Leslie Gatt, provinċjal tal-Ordni Agostinjan f'Malta. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Nsellmu l-daw kollha li qegħdin jingħaqdu magħna permezz tat-televiżjoni u tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali jekk ningħaqdu flimkien sabiex fi spiritu wieħed niċċelebraw din l-Ewkaristija, iċ-ċentru tal-esperjenza tal-fidi tagħna. Jew nibdew dan il-mument billi nitolbu maħfra lil mulej ta' drabi meta nqasna milli nkunu verament xhieda ta' dak li nemmnu fih. Nistqar l-Alla li jissa kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija Dejjem Verġni, l-anġli u qadisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. U jħen għalina Alla li jissa kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Fit-tjubitek mulej ħares dejjem il-familja tiegħek u kun inti l-għajnuna u l-qawwa tagħha għax jien m'għandix ta' moħraħ li fil-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Is-Sultana ta' Saba rat l-erf kollu ta' Salamun. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien, is-Sultana ta' Saba semet bil-fama ta' tħabbrik Salamun għal isem il-mulej u ġiet biex iġġarbu b'mistoqsijiet qiebsa. U ġiet Ġerusalemm b'qata ġmila ta' gbarat magħha u biġbla mobbija b'tabija kbira ta' ħwawar u deb u ħaġar prezzjuż. U ġiet għand Salamun u qaltlu kull ma kellha maħżun f'qalbha. U Salamun weġġibha għal kull ma staqsietu. Xejn ma kien hemm li baqa' moħħbi għas-Sultan li ma kienx jista' jwieġbu. U meta s-Sultana ta' Saba rat l-erf kollu tas Salamun u d-dar li kien bena, l-ikel tal-mejda tiegħu, il-kunsill ta' madwaru, is-servizz tal-qaddejja u l-bishom, il-kuppieri tiegħu u s-sagrifiċċji tal-ħruq li kien joffri fit-tempju tal-mulej baqgħet mistaġba u qalet lis-Sultan: Tassew minnu dak li smajt farti fuqek u fuq erfek, ma rridx nemmen dawn il-ħwejjeġ qabel ma ġejt u rajt bajnejja. U ma kinux ħabbru lin-nofs. L-erf u l-ġid tiegħek huma aktar milli smajt. Ħenjin in-nies tiegħek, ħenjin il-qaddejja tiegħek li qegħdin miegħek u jisimgħu dejjem l-erf tiegħek. Ikun imbierek il-mulej Alla tiegħek li taxxaq bik u qiegħed fuq it-tron ta' Iżrael, għaliex il-mulej dejjem ħab lill-Iżrael u għamlek sultan fuqhom biex tagħmel il-ħaqq u l-ġustizzja. Imbagħad tat lis-Sultan 120 talent deheb
kotra kbira ta' ħwawar u ħaġar prezzjuż. Qatt ma ġiet kotra kbira ta' ħwawar daqs dik li ġibet is-Sultana ta' Saba lis-Sultan Salamun. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Min fom il-ġust joħroġ kliem l-erf, flimkien min fom il-ġust joħroġ kliem l-erf. Erħi fil-mulej it-triq tiegħek, afda fih u jagħmel u juri bħaddaw lis-sewwa tiegħek u dritt tiegħek bħal nofsinhar. Flimkien min fom il-ġust joħroġ kliem l-erf. Min fom il-ġust joħroġ kliem l-erf u l-sinu jgħid is-sewwa. Il-liġi ta' Alla tiegħu għall-qalbu ma jitfixkilx fil-mixi tiegħu. Flimkien min fom il-ġust joħroġ kliem l-erf. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej u l-ken tagħhom fi żmien l-għawġ. Il-mulej jgħinhom u jeħlishom mill-ħżiena, isalvhom għax fih jistkennu. Flimkien min fom il-ġust joħroġ kliem l-erf. Il-kelma tiegħek il-verità, għaddisna permezz tal-verità. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' sejjaħ in-nies lejh u qalilhom isimgħuni intom il-koll u fhmuni. M'hemm xejn minn barra li meta jidħol fi bniedem itebbaw, imma dak li joħroġ minn ġol bniedem dak hu li jtebba lil bniedem. Mela ħalla n-nies u daħal id-dar, id-dixxipli tiegħu staqsewh fuq il-parabbola u hu qalilhom intom ukoll daqshekk bla moħħ ma tifhmux li xejn ma jista' jtebba lil bniedem minn dak li jidħol ġo fih minn barra, la darba dan m'hawnx fil-qalb imur iżda fl-istonku biex imbagħad jintrema fil-ħofra. B'hekk wera li l-ikel kollu u safi. U qalilhom dak li joħroġ minn ġol bniedem dak hu li jtebba lil bniedem, għax hu minn ġewwa mill-qalb tal-bniedem li joħorġu il-ħsibijiet il-ħżiena, iż-żina, s-serq, il-qtil, l-adulterju, r-reba, l-ħażen, il-qer, il-libertinaġġ, l-għejra, il-malafama, is-supervja u l-bluwa. Dal-ħażen kollu minn ġewwa joħroġ u jtebba lil bniedem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Test tal-Vanġelu li jitpoġġa qudiemna jippreżentana lil Ġesu li jkompli jgħallem l-ewwel in-nies u mbagħad ikompli jispjega anke iktar lid-dixxipli tiegħu. Pratikament qed jgħin lin-nies jirriflettu fuq l-għażliet li aħna nagħmlu għalina nfusna. Meta Ġesu qed jgħid li xejn ma jtebba lil bniedem minn dak li joħroġ li jidħol minn barra, u hawnhekk jagħmel it-tixbieħa tal-ikel, imma mhux neċessarjament qed jitkellem fuq l-ikel daqskemm fuq kull ħaġa li tista' tinfluwenzana, li nistgħu nintaqgħu magħha. U Ġesu jagħmel ir-riflessjoni u jfakkar lil dawk ta' madwaru li aħna sidien jew b'xi mod għandna kontroll fuqna nfusna. U allura għandna anki mhux id-dritt imma r-responsabbiltà li nażlu għalina nfusna. Dak li nħallu li jidħol fil-qalb tagħna, dak li nħallu li jidħol fil-moħħ tagħna, dak li nħallu li jtebba jew le ir-ruħ tagħna. Allura kemm sabiħa li wieħed jaraf din ir-responsabbiltà, jaraf dan il-potenzjal, imma fuq kollox biex joqgħod attent għal dak li nintaqgħu miegħu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Kemm hu faċli li aħna ninfluwenzaw irwieħna
minn dak li nisimgħu mill-bombardament tal-komunikazzjoni soċjali, minn dak li iwaslunna l-aħbarijiet, minn dak li nisimgħu min jgħidlek, ħafna drabi b'xi mod dan kollu jista' jtebba r-ruħ tagħna. Dan kollu jista' jtebba il-qalb tiegħi. Kemmu kultant kemm tiġrilna li iktar donnu nimlew lil xulxin, donnu iktar intaqlu lil xulxin milli nitkellmu pożittiv fuq xulxin. U n-nisrani irrid ikun dak il-bniedem li kapaċi iwassal il-pożittiv, li kapaċi jittrażmetti dak li hu sabiħ biex ngħinu lil xulxin inħaffu dak li hemm ġo fina, biex inħaffu t-toqol tal-qalb tagħna fl-aħħar mill-aħħar, fl-aħħar parti tal-Vanġelu. U mbagħad Ġesu ifakkarhom li iżda hemm dak li qiegħed li jikber ġo fina, li qiegħed fil-qalb tagħna u dak huwa l-akbar toqol tagħna. U kultant fil-qalb tagħna ikonna żina, kultant ikonna s-ser, il-qtil, il-ħażen, il-qerq, l-għejra, is-supervja tagħna, kemm attitudnijiet li kultant huma negattivi, kemm attitudnijiet li itaqluna fil-mod ta' kif nirrelataw mal-oħrajn. Il-qalb hija post tant għażiż għalina. U allura hija responsabilità tagħna bħala nsara li naraw li fil-qalb tagħna nikkonservaw dawk l-attitudnijiet li huma il-bażi anki tal-ħajja nisranija tagħna, li huma l-attitudnijiet tal-Vanġelu biex nistgħu nikbru f'attitudni iktar pożittiva mal-oħrajn. U allura nrawmu fina l-attitudnijiet tal-maħfra, tal-ħniena, tal-imħabba, tal-attenzjoni għal xulxin. Dan kollu jagħmilna nies aħjar imma jgħinna anki biex noħolqu ambjenti li huma jisbaħ, ambjenti li huma jaħfef, ambjenti li huma iktar pożittivi fil-familji tagħna, fil-postijiet tax-xogħol tagħna, fid-djar tagħna, fis-soċjetà tagħna. Il-mulej Ġesu jurina t-triq li teħlisna skont kemm ikonna qalb nadifa u miftuħa l-Ispiritu Santu li jaħdem fina bla qiegħda. Nitolbu għalhekk u ngħidu ġeddet ġewwa fina qalb safja. Ġeddet ġewwa fina qalb safja. Sabiex is-saċerdoti jħeġġu lil fidili għal aktar impenn nisrani fil-Knisja u fis-soċjetà u jgħinuhom fin-nuqqas ta' ħila tagħhom nitolbu ġeddet ġewwa fina qalb safja. Sabiex dawk li għandhom is-seta fid-dinja jeżerċitawha fil-biża' tal-mulej li tiftaħ il-qalb għall-oħrajn nitolbu ġeddet ġewwa fina qalb safja. Sabiex il-familji bla saqaf tingħatalhom dar xierqa fejn joqogħdu nitolbu ġeddet ġewwa fina qalb safja. Sabiex aħna l-koll qabel ma niġġudikaw lil oħrajn inħarsu ġewwa fina u innatfu lil qalbna minn kull ħażen nitolbu ġeddet ġewwa fina qalb safja. Jew nresqu issa anki it-talb tagħna lil mulej kulħadd iressaq hekk it-talba tiegħu. O Alla li tant tħobb lil poplu tiegħek u teħilsu minn kull jasar, ħares lejn it-talba ta' wliedek sabiex ħilsa minn kull ħażen jaqduk b'qalb safja. Bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulejn idejk is-sagrifiċċju għat tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej Alla tagħna, inti tajtna dan il-frott tal-art magħluq minnek bħala għajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li minnu jsir għalina s-sagrament tal-ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuk ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien irroddu lek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna rroddu lek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'fer kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħalħobs rat il-ħajr qasam tali dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Ħuti dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lina li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Anton, l-Isqof Joseph u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu flimkien dik it-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu.
مissirna li li inti inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa l-glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt lill apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha sliem u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iż-żejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla, inti ridna nieħdu sehem minn ħobża waħda u kalċi wieħed. Għatina li nkunu l-koll ħaġa waħda fi Kristu biex naħdmu ferħana s-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Sidna. Amen.
Il-mulej ma'kom. miegħek ukoll. Jiberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Hekk kif naslu fit-tmiem il-quddiesa ċċelebrata minn Patri Leslie Gatt, infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Is-sibt li ġej ingħaqdu magħna għal quddiesa li tfakkar lil San Pawl Nawfragu mill-Kappella ta' San Pawl tal-Ħġejjeġ f'San Pawl il-Baħar. Il-quddiesa tibda fid-9:15. Kulħadd mistieden jattendi. Il-Kummissjoni Ġustizzja u Paċi għal dal-aħħar sena u nofs ħadmet fuq dan rapport li jismu The Ejja Culture. Bih provajna nifhmu ftit iktar x'inhuma l-fatturi soċjoekonomiċi, legali, politiċi li waslu għal sitwazzjoni fejn numru ta' imwiet u numru ta' inċidenti jsiru ta' kull sena fuq siti ta' kostruzzjoni. Fil-fatt bejn l-2019 u l-2022 kellna 25 ħaddiem li tilfu ħajjithom fuq siti ta' kostruzzjoni. Tkellimna ma' il-fuq minn 40 ħaddiem, kontrattur, professjonisti biex wasalna għal numru ta' rakkomandazzjonijiet fuq kif nistgħu aħna ntejbu s-sitwazzjoni ta' sigurtà fuq dawn is-siti ta' kostruzzjoni. Fosthom insemmu sitwazzjoni tal-ħaddiema barranin, dawn issa huma l-fuq minn 50% tal-ħaddiema totali f'dan is-settur. U dawn jaffaċċaw numru ta' sitwazzjonijiet partikolari, il-biża li tilfu xogħolhom, il-biża li jekk jiġri dan jkunu deportati. Allura jinsabu fil-qiegħ jisu tal-piramida ta' prekarjetà. Allura hemm bżonn nempowerjawhom, hemm bżonn nagħtuhom iktar drittijiet, hemm bżonn nirrevedu anke ċertu liġijiet li jwasslu biex dawn il-ħaddiema jgħixu fil-biża u minħabba li jgħixu fil-biża ma jrisqux quddiem l-awtoritajiet kompetenti l-ilmenti tagħhom meta tinkiser il-liġi tal-Health and Safety. Kommissjoni Ġustizzja u Paċi, entità tal-Knisja f'Malta, għamlet dan l-istudju li hu studju importanti ħafna għaliex imiss anki realtà li għexna u qed ngħixu f'Malta fis-soċjetà Maltija. U għalhekk dan l-istudju qed tindirizza anki dan id-dnub soċjali, anki tmexxi l quddiem dawk il-valuri importanti li aħna nsibu fl-Evanġelju, anki l-valuri tal-ġustizzja, tal-kompassjoni, tal-rispett lejn il-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem. U kontribut li qed tagħti l-Knisja f'Malta, anki l-soċjetà Maltija kollha, u t-tama tagħna huwa li dal-kontribut iservi biex aħna anki nimxu anki mal-rakkomandazzjonijiet li qed jagħmel dan l-istudju dejjem biex intejbu il-ħajja fis-soċjetà Maltija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna ħlesejna u waqaf magħna. Glorja lill-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna lik isma' talb tagħna. Ġesu li twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art.
خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم، اغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر من خطايا لينا، ادخلناش في التجريب إذ دهلسنا من داني أمين. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين إسا وفي السيا الموتانا أمين. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين إسا وفي السيا الموتانا أمين. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين إسا وفي السيا الموتانا أمين. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين إسا وفي السيا الموتانا أمين. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين إسا وفي السيا الموتانا أمين. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين إسا وفي السيا الموتانا أمين. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين إسا وفي السيا الموتانا أمين. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين إسا وفي السيا الموتانا أمين. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين إسا وفي السيا الموتانا أمين. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين إسا وفي السيا الموتانا أمين. Glorja l-Missier li ben u l-Ispiritu Santu. كيف كم البدو إسا وديم يبقى الديم تديم أمين. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana Ġesu li twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna ħarisna min nar tal-infern u l-ġenna l-irbiħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw it-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم، اغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر من خطايا لينا، ادخلناش في التجريب إذ دهلسنا من داني أمين. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين إسا وفي السيا الموتانا أمين. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين إسا وفي السيا الموتانا أمين. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين إسا وفي السيا الموتانا أمين. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين إسا وفي السيا الموتانا أمين. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين إسا وفي السيا الموتانا أمين. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين إسا وفي السيا الموتانا أمين. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين إسا وفي السيا الموتانا أمين. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين إسا وفي السيا الموتانا أمين. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين إسا وفي السيا الموتانا أمين. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa
u mbirek l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw it-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jkda fl-art. ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirk inti fost in-nisa u mbirek l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja meta Sidna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jkda fl-art. ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw il-ħames misteru tal-glorja meta Sittna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħniena ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ngħidu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet tad-dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġni Marija. Skont il-fema u l-intenzjonijiet tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek,
tiġi saltnatek ikun tritint kif fis-sema ek da fl-art. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم اغفرنا ذنوباتنا بخل ما نغفر المنوحات علينا ادخلناش في التجريب ازهلسنا من الداني أمن Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين إسا وفي السياطة الموت أنا أمن Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu كيف كم البدو إسا ودايم يبقى الدايم تدايم أمن għall-irwieħ tal-purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem الدول تدايم يدليلهم jistrieħu fil-paċi. أمن Mulej ħniena, مولاي هنينا Kristu ħniena, كريستو هنينا mulej ħniena, مولاي هنينا Kristu ismana, كريستو اسمعنا Kristu il-qattal btana, كريستو بالقتال بتاعنا Missier eterna Alla, حنا لينا Iben Alla li fdejt id-dinja, حنا لينا Spiritu qaddis Alla, حنا لينا Trinità qaddisa Alla wieħed, حنا لينا imqazza Marija, اطلب علينا imqazza Alla, اطلب علينا imqazza xebba ta' xebbiet, اطلب علينا ta' Kristu, اطلب علينا il-Knisja, اطلب علينا tal-ħniena, اطلب علينا tal-grazzja t'Alla, اطلب علينا mit-tama, اطلب علينا li żjed safja, اطلب علينا li żjed nadifa, اطلب علينا muxebba, اطلب علينا bla teba, اطلب علينا li tistħoq l-imħabba, اطلب علينا tal-aġeb, اطلب علينا tal-pariri tajjeb, اطلب علينا ta' min ħalaqna, اطلب علينا ta' min salvana, اطلب علينا xebba kollok aqal, اطلب علينا xebba li tistħoq kull qima, اطلب علينا xebba li tistħoq kull foħrija, اطلب علينا xebba kollok seta, اطلب علينا xebba kollok ħniena, اطلب علينا xebba dejjem marbuta ma' Alla, اطلب علينا mera tal-qdusija, اطلب علينا tron tal-erf, اطلب علينا bidu tal-ferħ tagħna, اطلب علينا amara tal-Ispiritu Santu, اطلب علينا amara ta' kull grazzja, اطلب علينا amara ta' kull tieba, اطلب علينا warda mistika, اطلب علينا torri ta' David, اطلب علينا torri ta' lavorju, اطلب علينا dar ta' deb, اطلب علينا arka ta' rab tal-ġdida, اطلب علينا bib ta' sema, اطلب علينا kewba ta' filodu, اطلب علينا saħħa tal-morda, اطلب علينا ken tal-midimbin, اطلب علينا faraġ tal-migranti, اطلب علينا faraġ tal-imniktin, اطلب علينا għajnuna tal-insara, اطلب علينا sultana tal-anġli, اطلب علينا sultana tal-patriarki, اطلب علينا sultana tal-profeti, اطلب علينا sultana tal-apostli, اطلب علينا sultana tal-martri, اطلب علينا sultana tal-konfessuri, اطلب علينا sultana tal-verġni, اطلب علينا sultana tal-qaddisin kollha, اطلب علينا sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, اطلب علينا sultana mtella s-sema, اطلب علينا sultana tar-Rużarju mqaddes, اطلب علينا sultana tal-familja, اطلب علينا sultana tal-paċi, اطلب علينا ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, اغفر لنا نطلبوك مولاي ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, اسمعنا نطلبوك مولاي ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, حنا لينا itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-dimonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll
u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlamna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.